il-palazz tal-Gran Mastru, il-ċentru tal-poter fejn ittieħdu d-deċiżjonijiet li sawru l-istorja ta' ġensna għal aktar minn erba sekli. Dal-vjaġġ ta' 450 sena qed jissokta bl-akbar proġett ta' restawr li għadda ħlet għalih Heritage Malta. Segwi dak li sar fl-ewwel fażi tax-xogħlijiet f'dokumentarju l fuq TVM News Plus nhar il-ġimgħa 25 ta' Marzu fis-6:30 ta' filgħaxija.